Għaw ċertu pizzets illi jekk nieħu slice minnhom li tkun pereżempju madwar 500 kalorija, dawk il-500 kalorija huma ekwivalenti ta' 70 frawla jew inkella 10 bajdiet. Mela min jgħidlek il-lanġ li 10 bajdiet inkun ħan isplodi għax jimlew ħafna. Jew il-lanġ li 70 frawla kieku l-ġilda tiegħi tiġi ħamra nar kulur il-frawli. Però huma ekwivalenti għal slice pizza. Issa, x'qed nipprova ngħid? Illi hemm ħafna ikel illi mimli ilma, mimli fiber, illi da jimlina. Bħal pereżempju, mela bdejt insemmilkom il-frott, semmejna l-bajk, nistgħu nsemmu anke ħafna tipi ta' ħxejjex. Mela jiena nista' nħossni mimli anka bikel illi huwa tradizzjonalment aktar healthy. Iġifieri kif nista' napplikati anka għal żmien il-milied. Mela anka jekk jiena pereżempju qed norganizza l-ikliet jiena jew morċi buffet, jekk ħanimla l-platt tiegħi nara li għandu biċċa minnu mhux ħażin, b'affarijiet li huma sustanzjużi bħal pereżempju l-ħaxix. Apparti li ħajkompli jimlini biex jiena naqqas iċ-ċans illi nibqa' niekol għax hekk jiena mimli naturalment għandi inqas ċans nibqa' niffanga mhux hekk. Però dak anke ħajajni għal famużi constipation għal ċertu nies mela meta nibdew nieklu ikel forsi żejtni ħafna jew ċertu ikel anke li għal ċertu nies iweġġalhom l-istonku. Ikun hemm din frustrazzjoni illi fi żminijiet ta' festi inkun skomdu jew ma kux nista' letteralment nagħmel in-number 2. Tajjeb, il-famuża constipation imbagħad hemm minnu diarrea insomma esperjenza li talment jagħmel ilma. Dawn l-affarijiet jekk aħna naraw illi xorta għandna naqraw wisa apparti li kelli qed niklu jew parti milli kelli qed niklu li jkun ikel sostanzjuż ħajjejna biex nieħdu gost aktar bil-festi. Biex mhux aj ma zaqqiex ġradu dal-festi kif xbajt, dejjem iħossni qed nisplodi ma nistax nagħmel toilet. Affarijiet li nismgħu minn ħafna nies u sfortunatament ċertu nies avolja jkunu jħobbu l-festi ikollhom ġen biex jgħaddu l-festi. Ħafna nies kollhom ġen biex jgħaddu l-festi wkoll minħabba li jtellaw il-famużi bejn kilo u 7 kilos illi sfortunatament isibu illi f'Diċembru, tajjeb, dawk ikunu l-kawża ta' waħda mill-kawżiet anzi ħanpoġġiha hekk ta' għalfejn hawn dil-problema enormi ta' obeżità madwar id-dinja kollha. Għax ħafna minn nies ma tgħidx dak il-kilo 7 kilos jeħilsu minnhom matul is-sena. Ħafna nies jibqgħu jakkumulawhom sena wara sena. Mela tellajt bejn kilo 7 dis-sena, bejn kilo 7 sena d-dieħla, bejn kilo 7 sena ta' wara. U jekk m'għandix sistemi illi bihom qed naħraq ix-xaħam matul is-sena qed inkompli nżid magħhom. Tajjeb, aħna ħankomplu noħolġu videos u artikli fuq dan is-suġġett. Però ovvjament l-aktar mod li inti tista' tieħu azzjoni u l-aktar mod li anke jista' jkollok għajnuna b'mod personali huwa bejn jkollok coaches illi jsegwuk. Pereżempju aħna New Better Life, apparti nikkollaboraw ma' dietitian kwalifikata illi dik kif semmejna ħatamillek pjan tal-ikel skont kemm inti tiżen, kemm għandek żmien, it-tip ta' xogħol li tagħmel, liema ikel tippreferi, it-tip ta' exercise li qed tagħmel illi 99% tal-membri tagħna naturalment jagħmlu l-exercises magħna, nofsija kollox ta' exercises taħt gwida ta' coaches Maltin kwalifikati illi daw mhux biss ħajdulna x'ħan nagħmlu u kif nagħmlu l-exercises dakinhar imma ħajduru magħna biex hawn qed nagħmluhom sew. Madwarna wkoll ħajkollna nies bħalna illi mhumiex bodybuilders, powerlifters, ballerini u ma nies bħali u bħalek illi għandna xogħol normalment ħafna mill-ħin bil-qiegħda jew uħud minna forsi anke jiċċaqalqu, għandna relazzjonijiet, għandna l-familji, forsi għandna l-pets bħal best friend tiegħi ċestel qed jippassiġġa miegħi matul dan il-video. Sewwa. U allura aħna nkunu rridu dik in-nofsija illi nistgħu nagħmluha b'mod regolari, ġifieri jimqar darbtej, idealment tlieta u forsi min jista' aktar, why not? Illi biha aħna mhux biss qed nieħdu dawk il-benefiċċji dakinhar stess, ta' kemm qed inħossni aħjar wara training, kemm żvugajt, kemm striħajt, kemm ġibt enerġija lura, kemm għandi burdata aħjar. Imma riżultati wkoll li nkunu qed niżiraw il-progress, bħal pereżempju qed neħles mix-xaħam, il-ħwejjeġ qed jiġuni aħjar, qed norqod aħjar, qed inqum aħjar, qed inkun ta' eżempju għall-familja tiegħi. Jekk kelli ċertu kundizzjonijiet mediċi, naqqasthom. It-tabib qalli li forsi anke nista' nibda naqqas ċertu mediċini. Dil-kwalità tal-ħajja illi meta aħna ninvestu sempliċement nofsija imqar darbtej, idealment forsi anke tlieta u min jixtieq anke aktar fil-ġimgħa. Tant ħattina riżultati li hija kważi no-brainer, hija ovvja, li hija worth it immens u importanti immens li nagħmluha. M'ielux fuq programm ta' television, hekk saqsejtu l-preżentatur. Qedlu ġieli kellek xi professjonist minn kwalunkwe suġġett li qallek in-nies aħjar ma jagħmlux exercise.
għalli ma nista' naħseb xejn. Jiġifieri, jekk hemm xi ħaġa li kważi jaqblu fiha l-professjonisti kollha ta' kwalunkwe suġġett huwa kemm huwa importanti l-bniedem jagħmel l-exercise. Anke xi ħadd li laqgħet insemmu l-budget ikun qed jitkellem fuq il-finanzi, jgħidlek anke biex il-ħaddiema pereżempju jkunu aktar għall-qalbhom, aktar produttivi, jieħdu inqas sick, kemm hu tajjeb li jagħmlu l-exercise. Il-business owners biex jieħdu deċiżjonijiet aħjar, biex kollhom aktar clarity, aktar kjarezza f'moħħhom biex qabel jieħdu ċertu deċiżjonijiet, kemm hu tajjeb li jagħmlu l-exercise, jiġifieri kemm huwa importanti illi nagħmlu l-exercise. Ħanerġa' nirrepeti l-istess ħaġa. Jekk taħseb li lilek nistgħu ngħinuk b'mod personali wkoll, kemm tidħol fuq www.ambl.mt/questions, hemmhekk ħansaqsuk naqra affarijiet sempliċi. Mill-ewwel ma li tweġibhom ħajkollna idea jekk nistgħux ngħinuk aħna, jekk hux aħna nirreferu kan xi imkien ieħor, għan ċaħat jew xibkien ieħor, tajjeb għax ħtafta. Jekk nistgħu ngħinuk aħna, ħasemulek l-għażliet illi għandek, ħaniddiskutuhom miegħek, ħalli inti tażel li ma minnhom tippreferi u jekk il-bamb nrid nimxu minn hemm. Sakemm nerġgħu niltaqgħu nawguralek ħafna saħħa u ħafna ġid, ħassoltu mhux minn għandi biss, imma minn għand ukoll il-ħabib tiegħi il-Weimarana is-Sur Chester. See you!